Il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil jemmen li fl-aħħar jiem ma kienem xejn ħażin fl-aġir tal-viċi tiegħu Beppe Fenech Adami u għalhekk ma jarax għalfejn għandu jieħu passi kontrih. Busuttil għal dan meta mistoqsi minn The Malta Independent dwar il-fatt li Fenech Adami ta' l-impressjoni li m'għandux rabtiet mal-familja Gaffarena biex imbagħad irriżulta wkoll li kien l-avukat tagħhom. Kien f'mistoqsijiet li jagħmel One News li Fenech Adami prova jagħti l-impressjoni li l-il ta' Gaffarena jafhom kif jafhom kulħadd. Jiena ġitqajt ma' Marco Gaffarena u ma' Joe Gaffarena ma' mhux mhux. Jekk tajli fejn naħseb darba f'xi reception ma' ġifieri mod każwali. Kulħadd jafu l-ġew jismu Joe Gaffarena u t-tifreti. Iżda iktar tard Fenech Adami nkixef li kielu xorob mata Gaffarena li martu kienet innutar tagħhom u li ġieli talbu pjaċiri lil xulxin. Bit-torċa tiżvela fl-edizzjoni tal-ħadd li saħan sitra Fenech Adami kien der bħala l-avukat ta' Gaffarena. Iżda Busuttil m'għandux problema bin-nuqqas ta' trasparenza min-naħa ta' Fenech Adami u l-uniku tweġiba tiegħu kienet m'hemm ebda raġuni għaliex nieħu passi kontra Beppe għaliex m'għamel xejn ħażin.